Huwa fatt li Adrian Aġus tal-Maksar li għandu kundanna ta' ħabs fuq l-omiċidju ta' Karmel Kirkop instab b'laptop li kellu aċċess għall-internet u dwar dan il-gvern għażel li ma jordnax inkjesta maġisterjali. Kien net news li żvela l-isem ta' Adrian Aġus bil-Ministeru tal-Intern u tmexxija tal-ħabs jibqgħu kompletament fil-muta. Iżdissa mal-Malta Today il-Korp tal-Pulizija qed jgħid li mhux se jitfa' riżorsi fuq sempliċi spekulazzjonijiet. Hekk kif għadu mhux ċar jekk dan il-każ hux qed jiġi investigat jew le min-naħa tal-Kummissarju Angelo Gafà, b'kelli mal-Pulizija jgħid li l-Korp jinvestiga allegazzjonijiet li huma pruvati u ta' natura kriminali. Intant wara din il-pożizzjoni ħarġet dikjarazzjoni oħra din id-darba mill-Prim Ministru il qal li dan huwa episodju li qed jittieħed bis-serjetà għalkemm ikkonferma li din hija biss inkjesta interna amministrattiva. M'għandux ikun hemm inkjesta maġistrali ħalli jekk kien hemm crime ikun hemm jittieħdu l-passi fil-qorti. L-inkjesta tistabbilixxi b'mod amministrattiv kwalunkwe nuqqas jekk hemm nuqqas illi kien hemm il-pulizija parallelment tagħmel l-investigazzjoni tagħha, jiġifieri il-fatt li inti għandek inkjesta interna mill-awtoritajiet tal-ħabs ma tipprekludix lill pulizija li qed tagħmel l-investigazzjoni tagħha. Inkwetat li jaf kien hemm forsi crime għaddej permezz tal-laptop fil-ħabs stess. Inkun f'qagħda niwieġeb għal dik id-domanda meta l-inkjesta interna tagħlaq il-funzjoni tagħha, tagħmel il-konklużjonijiet tagħha. Robert Abela jibqa' jaħrab mill-fatt li mu qed issir ebda inkjesta maġisterjali.